Nilqakom għal-programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn flimkien Malino llum ħanitkellmu fuq pjanta ftit taħraq, suġġett ftit jaħraq illum għandna l-felfel. Ekku, il-felfel, wieħed mill-favoriti tiegħi ta'. Ejwa nħobb saħjien, jiena għalija importanti li jkollok fiċ-ċina. Dina faċli biex tkabbara dan xitel mixtrin minn nursery. L-ewwel din hija pjanta pjuttost tas-sajf. Għalkemm tibqa' minn sena l-oħra u jekk it-temp jippermetti fil-ħarifa tibqa' tagħmel is-sħana, tibqa' toħroġ il-fjuri u anke tibqa' tagħmel il-frott. Is-sajru wkoll. Din imbagħad jidħol Jannar ta' jkollha forsi wera u frijajn nixfin tisborhom u tħallihom u tibqa'. Ma jkollokx għafi s-saqqi għax ġeneralment tkun għadha mduża l-art. Ma tix tħalliha tmut imma tibqa' ħajja. Kemm tikber fid-daqs din? Tola tqarrab kif tkun sabet l-art fertili u drainage tajjeb u msaqqija fi żmienha tajjeb, tqarrab il-metru. Iva, dina pjanta u tiflaħ għall-elementi. Sintendi, ma tix tkun f'post fejn jaħbad magħha r-riħ u dan għax nixxifa. Imma resistenti. Jibsek qed nifhmek sew hija pjanta li la darba żrajta ħatibqa' tagħtik mhux kull sena trid terġa' tagħmilha. Sentejn u forsi anke tlieta ta' jiġifieri u frott tibqa' tagħmel. Jiġifieri dina waħda mhux għall-familja tagħmel ta' jiġifieri jkollok kwantità. Imma isma' nilgħu il-filfel min iħobbu versatili ħafna. Tista' tużah frisk, tista' tnixfu, tista' tagħmlu sos, paste, diversi modi. Tifhem? Mela, idealment ma f'dan tkun edek, meta l-aħjar li niżrawha fil-ħamrija? Mela, dina tista' faċilment tagħmilha ġo qasrija. Faċli ħafna, jkollok pjanta waħda, tkun pjuttost imdaqsa l-kontenitur għaliex sintendi l-eru jikbru wkoll jitwalu. Mela, din peress li qed pjanta tas-sajf, jekk iż-żerrija tinżera għal Marzu, April tibda biex titħawwel u April Mejju jibda jitħawwel. U anke fil-ħarifa għalkemm mhix l-istaġun tagħha, imma kif ikollok protezzjoni tista' tkabbara wkoll. Idealment qabel is-sajf għax dawn huma pjanti tas-sajf u tibqa' tħallija hemm. Issa ġieli ssib xitel ta' fil-bidu tal-ħarifa u tkun tista' nissilha u tkabbara minn hemm. Mill-mument illi żrajta sakemm jibdew joħorġu il-frott illi daka. Fjuri żgħar bojot, tkun sabi pjanta dekorattiva ta' minnha fija. Għandek ta' dawk it-tliet xhur. 3 xhur anke biex imbagħad jaħmar jilħqu jgħaddu 3 xhur u nofs. Jiġifieri qed insemmu fis-sajf meta x-xemx tkun qawwija. U n-natura jisa tieħu ħsieb. Fir-rebbija nara illi l-frott issajru iktar malajr. Għax naħseb in-natura waħda taħdem, imma jsiru wkoll sintendi trid tagħmel ix-xemx. U minn waħda stess għandek biżżejjed għall-familja. Ħafna. Iva, tax dan la jirnexxu. Inti mhux għamlet ġimgħa tajt tużżana, le tibqa' aktar ma taqta' iktar se toħroġ fjuri u iktar tagħmel. Din hekk taħdem dil-pjanta. Proset Lin, nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni, ċertament hija pjanta li nistgħu niżiraw id-dar ġopot u ngawduha, tgawdi kemm bħala viżwal kif ukoll bħala palat. Dekorattiva. Nirringrazzjak tal-informazzjoni u stidnukom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar.